Is-Segretarju Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista Lidja Abbela qalet li r-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista fil-Kummissjoni Elettorali għall-ewwel qablu fuq soluzzjoni ma' rappreżentanti tal-Partit Laburista imma ftit wara irtirawha wara intervent dirett mill-uffiċċju tal-Prim Ministru. Dwar l-2800 żagħżugħ u żagħżugħa illi ċaħdu mill-vot fir-referendum aħna offrejna soluzzjoni għaliha, imma dik is-soluzzjoni il-Partit Nazzjonalista sabbat il-bib fuċċhom lil dawn iż-żgħażagħ. Lawrence Gonzi qed jakkuża lill-kap tal-Oppożizzjoni li l-mozzjoni li ressa hija difettuża. Lidja Abbela fakret iżda kif kien l-istess Gonzi li sekonda l-mozzjoni u li fil-Parlament qatt ma rrimarka li 2800 żagħżugħ u żagħżugħa jistgħu jitħallew barra milli jivvutaw. Jekk kien jaf li hemm soluzzjonijiet qatt bil-qiegħda. Ħalla din is-soluzzjoni fil-komma u ma ddefendix il dawk l-2800 żagħżugħ. Mistoqsim il-preżentatur jekk dan sarx biskop, Pawlu Borġ Olivier għalhekk. Ħassil li kien hemm kalkolu elettorali mill-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Ma kien hemm l-ebda kalkolu elettorali. Pawlu Borġ Olivier qal is-soluzzjoni li qed jipproponi l-Partit Laburista biex l-2800 żagħżugħ u żagħżugħa allura jkunu jistgħu jivvutaw hija illegali. Lidja Abbela qalet li l-att dwar ir-referendum jippermetti dak li qed jipproponi il-Partit Laburista. Jekk tħares lejn l-att dwar ir-referendum l-artiklu 9 imkien ma jirriżulta illi il-proposta tal-Partit Laburista hija legali għalfejn għaliex il-kummissarji mhumiex marbutin b'terminu li fih iridu jippubblikaw ir-ried. Pawlu Borġ Olivier ċaħat li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jibżam il-vot tal-2800 żagħżugħ li mhux se jitħallew jivvutaw.